Il-Gvern flimkien mal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi u mal-Operaturi tal-Barriri naħqu ftehim biex jindirizzaw il-problema tad-domanda ta' postijiet fejn jintrama l-iskart ta' kostruzzjoni. Il-Gvern se jibda joffri inċentivi fiskali li jippermettu li l-istess operaturi jażlu li flok iħallsu bir-rata normali ta' taxxa tapplika konċessjoni u jħallsu bl-10% final withholding tax għal kull tunnellata ta' skart ta' kostruzzjoni li huma jirċievu fil-barriri tagħhom, fejn il-prezz ma jaqbis €50 fuq kull tunnellata. Dan l-inċentiv ser ikun qed japplika għal 3 snin u jibbenefikaw minnu biss dawk l-operaturi li għandhom il-permessi neċessarji li jaċċettaw l-iskart u l-kostruzzjoni illi ġej minn terzi persuni. Dan bilan li l-ispejjeż tal-operatur ma jirriflettix f'aktar spejjeż fuq il-kuntrattur li se jkollu jagħmel tajjeb għalihom il-konsumatur. Kienet problema li kienet ilha tkaxkar dik tal-iskart tal-kostruzzjoni. L-għonet il-Gvern ħajkun ħajpubblika avviż legali li biha jkun jista' jieħu spazji mill-barrieri biex fejn konna bżonn ikun jista' jakkomoda dan l-iskart. Però fil-frattemp il-Gvern fetaħ negozjati, jinftaħ negozjati biex wasanna fi ftehim. U bi-pjaċir ngħid li issa hemm barrieri ħajibdew joperaw u jibdew jedu dan l-iskart. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ambjent José Herrera mill-ċara li b'dawn ir-regolamenti l-ġodda il-Gvern bl-ebda mod mu ser jieħu l-barriri imma sempliċement jutilizza l-ispazju vojta biex ikun jista' jintlaqa dan it-tip ta' skart. L-era batet ukoll ittra lill-operaturi tal-barriri sabiex ikun aċċertat li dawn jilqgħu skart li ġej man terzi persuni. F'eventwalità li jibqgħu jirrifjutaw b'dawn ir-regolamenti l-ġodda, il-Gvern għandu l-jett li jintervjeni u jiżblokka s-sitwazzjoni. Herrera ħabbar ukoll li b'effett immedjat infetħu 7 barriri tal-Franka fil-limiti taż-Żurrieq li qed jilqgħu l-iskart ta' kostruzzjoni. Fil-waqt li qal li ġimagħtejn oħra ser tkun qed tinfetaħ waħda mill-ikbar barriri vojta fil-limiti taż-Żurrieq ukoll biex tilqa' dan it-tip ta' skart.